ħanaqraw issa il-parabola tas-sikrana fost il-qamħ minn Mattew 13 u anke t-tifsira tagħha. Preżentalhom parabola oħra bil-qal saltet ismewwiet hija mxebbħa ma' raġel li zera żerriegħa tajba fl-għalqa tiegħu. Imma huma wreq din in-nies ġie l-għadu tiegħu u żera s-sikrana qalb il-qamħ u telaq. Imma meta spontat nibbieta u għamlet il-frott imbagħad deret ukoll is-sikrana. U resqu lil sira tal-padrun qalulu Sinjur, mhux żerriegħa tajba żrajt fl-għalqa tiegħek, kif mela għandha s-sikrana? U qalilhom għadu għamel dan. U lil sira qalulu trid mela mmorru illaqtuha. Imma qal le, li ma tmorrux intom u tlaqtu s-sikrana taqilgħu mill-għerq il-qamħ flimkien magħha. Ħallhom it-tnejn jikbru flimkien sal-ħsad. U fi żmien il-ħsad se ngħid lill-ħassada, iġbru l-ewwel is-sikrana u orbtuha f'qatet biex tinħaraq għal kollox, imma iġbru l-qamħ fil-maħżen tiegħi. Imbagħad Ġesu aktar tard ifissrilna dil-parabola u jgħid hekk. Imbagħad Ġesu ħalla l-folol u daħal fit-dar. U resqu lejh id-dixxipli tiegħu qalulu spjegalna il-parabola tas-sikrana tal-għalqa. U ieġa bil-qal dak li jiżra ż-żerriegħa tajba huwa bin il-bniedem, huwa Ġesu ġifieri. U l-għalqa hija d-dinja u ż-żerriegħa tajba dawn huma ulied is-saltna u s-sikrana huma ulied il-ħażin. U l-għadu li jiżragħhom hu x-xitan u l-ħsad huwa l-konsumazzjoni ta' żmien, nħobbu ngħidu l-aħħar tad-dinja, il-ħsad huwa ħajsir fl-aħħar tad-dinja u l-ħassada huma l-anġeli. Mela bħalma titlaqqat is-sikrana u tinħaraq għal kollox bin-nar, hekk se jkun fil-konsumazzjoni ta' żmien bil-bniedem qed jibgħat l-anġli tiegħu u se jiġbru minn saltnatu tfixkil kollu u dawk li jagħmlu l-illegalità u se jixħtuhom fil-forn tan-nar. Hemmhekk se jkun hemm il-biki u t-tagħżiż ta' snien. Imbagħad il-ġusti se jiddu bħax-xemx fis-saltna ta' missierhom. Min għandu t-tnejn ħajsma'. Amen. X'univers vast ħalaq Alla. Frattant id-dinja tagħna hija unika, pjaneti hawn kemm trid, xmux kwiekeb hawn kemm trid, biljuni fuq biljuni. U d-dinja ċkejkna tagħna hija unika il għaliex hawnhekk hawn il-ħajja. Alla ħalaq il-bniedem fuq xbija tiegħu u illum il-ġurnata nafu illi l-umanità illi Alla ħalaq il-bniedem tajjeb u għaref u qaddis u ħalqu biex iqimu u jqaddih u jgawdih. Il-bniedem żvija minn Alla ma rridx jaf bih. U illum il-ġurnata din hija r-realtà illi għandek nies fuq id-dinja tagħna li huma ġusti u oħrajn li huma ġusti. Hemm din it-taħlita, anke l-konflitt, qegħdin ngħixu pajjiżi differenti, però finalment fost l-umanità hemm nies li jħobbu lil Alla u nies li ma jridux jafu bih. Nies li jippreferu l-idolatrija ta' qalbhom u dan il-xenarju jgħod għal kull żmien. Mindu Adam waqaf id-dnub sakemm isseħħ il-kapitlu finali tal-istorja tad-dinja ħajibqa' jkun hawn nies ġusti u inġusti. Ġesu fissrilna dan permezz ta' din il-parabola li għadkom kemm smajtu. Din il-ħaġa li hija anormali, xi ħaġa tiżgarra għax Alla ħalaq kollox tajjeb u ddikjara u nnifsu li kollox kien tajjeb. Frattant, il-fatt li hawn il-ħażen fid-dinja u nies li bibluha ma jridux jafu b'Alla li ħalaqhom u li qiegħed jagħtuhom in-nifs kontinwament. Dinja kollha riżultat ta' attività insidjuża u segreta ta' avversarju. Ġesu jikxfu hawnhekk tal-avversarju jgħidilna minnu. Hija xi ħaġa inkredibbli li Alla li huwa s-somma huwa t-totalità tat-tajjeb, tal-imħabba, tal-ħniena, tal-fedeltà għandu. Xi ħaġa li missa tixxokjana din, missa
Issa, Ġesu ma jispjegalniex dal-għadu mnejn ġie. Ma waqt jikkonċentra fuq il-fatt illi hemm għadu illi jopponi lill-Alla u qiegħed ifixkel jew jipprova jfixkel il-programm tiegħu fuq l-art. Ovvjament dan l-għadu huwa x-xitan. Satana, spiritu malizzjuż illi infatti n-nies mitlufa Pawlu jiddeskrivihom bħala uliet id-diżubbidjenza illi huma taħt l-ispirtu tal-qawwa tal-ajru tax-xitan ġifieri. Bħalma Alla għandu uliedu fid-dinja, l-istess għandu x-xitan. Vers 38 jgħidilna li l-għalqa jed-dinja iż-żerja tajba dawn huma ulied is-saltna, għanħobbu ngħidulhom Kristjani, nies li ħadnu l-Evanġelju u raw fi Kristu Ġesu l-uniku tama tagħhom għal ħajja eterna, però is-sikrana tirrappreżenta ulied il-ħażin, ulied ix-xitan. U din dawn iż-żewġ kategoriji ta' nies il-Bibja tisħaq ħafna fuqhom u tirrepetihom u tfakkarna li mhux kulħadd l-istess. Mhux kulħadd l-istess. Imma bażikament hemm nies bojot u suwed u skuri u hemm Amerikan u Ċiniż u Ġappuniż, imma mhux dik id-differenza. Id-differenza hija illi għandek ulied Alla u ulied ix-xitan illi qegħdin imħaltin flimkien f'din id-dinja. U Ġwanni ifakkarna dwar din ir-realtà. Fl-ittra tiegħu jgħidilna b'dan huma manifestati jew b'dan huma murija t-tfal tal-Alla u t-tfal tax-xitan. Kull min ma jipprattikax il-ġustizzja mhuwiex minn Alla. Lanqas ma jħobbx il-ħuħ. Ġifieri jgħidilna illi ulied Alla jingħarfu illi dawn iridu l-ġustizzja, iridu dak li huwa ġust, u allura josservaw il-kmandamenti tal-Alla, mentri l-ulied ix-xitan jagħmlu fattihom f'ribelljoni kontra Alla. Il-Bibja mhijiex kontra l-idea popolari tal-fraternità universali tal-bnedmin kollha. L-idea li l-bnedmin kollha huma aħwa, huwa veru illi Alla huwa l-ħalliq tal-bnedmin kollha. Tajjeb? Però semmek naslu. Mill-bqija spiritualment għandek ulied Alla u ulied ix-xitan, anke nies reliġjużi ħafna drabi, illi anke forsi pretendu illi huma ulied Alla, jekk m'għandhomx il-fiduċja tagħhom investita f'Ġesu Kristu u qegħdin jafdaw fih u fil-fidwa tiegħu permezz tas-salib. Mhumiex ulied Alla. Wieħed jista' jkun reliġjuż u xorta waħda jkun għadu fir-realtà wild tax-xitan. Ġesu darba kellu konverzazzjoni imqanqla ħafna mal-Lut li kienu reliġjużi kienu jmorru s-sinagoga dawn u jagħmlu il-liturġija u l-ritwal kollu tagħhom. U Ġesu qalilhom kieku Alla kien missierkom għax kienu għadhom qed jiftaħru li Alla u missierna. Ġesu jikkontradixxihom jgħidu kieku Alla kien missierkom kontu tħobbuni. Għax jiena mingħand Alla ħriġtu ġejt, lanqas ma ġejt minn innifsi imma hu batni. Għaliex m'intomx tifhmu l-lingwaġġ tiegħi? Għalfejn qegħdin topponuni? Għalfejn qegħdin tinnegaw dak li qed ngħid? M'intomx tilqawh. Għax m'intomx kapaċi tisimgħu kelmti. M'intomx kapaċi. Ma għandkomx dik il-fakultà wieħed biex ikun kapaċi jisma' l-kelma ta' Kristu li tkun imwieled mill-ġdid. Vera? Wieħed ma jistax jara s-saltna tal-Alla u qas jista' jidħol fiha mingħajr ma jkun imwieled mill-ġdid. Dan nafuh. Għalhekk Ġesu jgħidilhom intom minn missierkom ix-xitan u tridu tagħmlu l-leblibiet jew ix-xewqat qawwija ta' missierkom. U kien qattil mill-bidu u ma qgħadx fil-verità. Għax m'hemmx verità fih, meta jitkellem il-gidba, jitkellem min natura tiegħu stess għax hu giddeb u missier il-gideb. Imma għax jien ngħid il-verità intom ma temnunix. Taraw li Ġesu għax huwa mħabba kixifhom il dan nies.
u rrid ħanidwek irredhom mill-komfort jew mill-kumdità falsa tagħhom li qegħdin jassumu li huma wlied Alla mentri kienu għadhom u li x-xitan il għaliex ma kellhom ebda relazzjoni ħajja miegħu. Dan huwa l-fatt li Ġesu irid jimpressjonana bih li f'dinja hemm taħlita ta' nies ġusti u inġusti. Dik hija l-kategorija bażika l-Bibja tambar illi rridu nżommu qudiem għajnejna. Illi bħalma hemm il-qamħ jew iż-żerrija tajba hemm ukoll is-sikrana. Illi is-sikrana tsitzanija bil-Grek, kelma ħelwa, tsitzanija. Meta tinżera u qed tikber, tant tixbaħ il-qamħ. Però meta mbagħad tibda jimmaturaw it-tnelluma kemm il-qamħ kif ukoll is-sikrana, fl-aħħar imbagħad id-differenza tidher. Id-differenza tidher. U allura li kien jiġri ħafna drabi fi żmien Ġesu. Meta jkun hemm bidwi u xi ħadd ikun jagħmillu xi vendetta jew xi azzjoni ħażina, kien imur fis-sigriet meta ma jara ħadd forsi bil-lejl ukoll kif jgħid Ġesu fil-parabola. U kien ixerridlu l-żerrija tas-sikrana fost il-qamħ biex jirravunalu kollox. Allura dik hija xi ħaġa magħrufa jekk trid tagħmel azzjoni ħażina lil xi ħadd. Tidħollu fl-għalqa tiegħu. Ma Ġesu innotaw ir-realtà tad-dinja hija għalqa waħda li fiha hemm miżruha żerrija tajba u żerrija ħażina. Mhumiex żewġ għelieqi waħda qamħ u ma' ġenba waħda tal-sikrana. Is-sikrana u l-qamħ huma imħaltin flimkien u il-reazzjoni tal-qaddejja xin indunaw illi hemm dit-taħlita illi mhix naturali. Ir-reazzjoni tal-qaddejja kienet waħda raġunevoli ħafna. Marru fuq il-padrun tagħhom, fuq il-sidhom u issuġġeraw illi immorru u jagħmlu separazzjoni immedjata, jibdew jaqlaw il-sikrana mill-għalqa, però il-sidhom ma ħallihomx. Aħna il-Bibja tiddeskrivina bħala ġusti għax aħna imlibsin bil-ġustizzja ta' Kristu. Alla ħafrinna u jiddikjarana ġusti fuq il-merti tad-demm imxerred ta' Ġesu Kristu. U allura wkoll l-Ispiritu Santu jibda jagħmilna nies ġusti li nħobbu lil Alla u rridu nosservaw il-kmandamenti tiegħu. M'għandniex, għavolja aħna ġusti, m'għandniex l-inkarigu li niddistingwu bejn ix-xitel tajjeb u x-xitel ħażin. M'aħniex kompetenti għal xogħol. Għaliex? Bażikament, għaliex m'aħniex kapaċi narfu il-qalb tal-bniedem. Alla biss jaraf u jaqra xem fil-qalb tal-bniedem. Il-qalb hija il-fonti ta' kull ħaġa li aħna nagħmlu. U allura le mhuwiex stalina li aħna minn issa nibdew naqilaw is-sikrana. Fil-programm divin, fil-programm tal-Alla, Alla jridhom li jikbru flimkien. U issa din ir-realtà ilha sejra għal eluf ta' snin, mhux vera, eluf ta' snin, u ħatibqa' hekk sal-aħħar ta' żmien. Meta aħna nagħmluha ta' mħalfin, li ġrina huwa li naqalgħu ċanfira minn sidna meta darba Ġwanni u Ġagbu żewġ aħwa. Marru ma' sidhom fil-fraħal tas-Samaritani. Dawn ma laqgħux il-Ġesu għax kien sejjer b'wiċċu lejn Ġerusalemm. U x-disċipli ġabu Ġwanni raw hekk qalu Sid, tridna ngħidu n-nar jinżel mis-sema u jikkonsmhom, tridx nagħmlu bħalma għamel Elija qalulu illi meta kellu n-nies kontrih niżżel in-nar mis-sema u ħarawhom. Imma Ġesu daru ċanfarhom. Mhuwiex għalina illi niżlu l-ġudizzju tal-Alla fuq il-bnedmin għaliex maħniex kapaċi narfu, maħniex kapaċi ndistingu. Forsi Kristjan fl-infanzja tiegħu għadu żgħir fil-fidi,
forsi għadu jġib ruħu pjuttost bħal bniedem mitluf. Għat li timu taqraw? Le. U l-istess ħaġa nafu bir-realtà li hemm ipokriti wkoll, nies ipokriti li jilagħbu ta' Kristjani meta fil-fatt mhumiex. Il-realtà hija waħda komplessa, hija waħda komplikata Alla huwa l-imħallef. U Ġesu jgħidilna illi il-ġudizzju se jsir fl-aħħar. Il-ġudizzju se jsir fl-aħħar. Dan il-programm divin huwa ċar, huwa skomdu għalina vera, illi ikollna ngħixu ma' nies illi m'għandhom ebda ħajra għal Alla, m'għandhom ebda pjaċir fit-tajjeb, illi il-programm tagħhom huwa li jgawdu u li jkabbru l-imperu tagħhom dak kollox. Huwa programm skomdu, speċjalment għal Alla, illi qiegħed jissapporti vera, illi qiegħed jittollera daqshekk ħażen sikrana fl-għalqa tiegħu. Fl-għalqa tiegħu. Ġesu jassigurana però illi id-diskriminazzjoni, is-separazzjoni bejn il-qamħ u s-sikrana se ssir. Se ssir żgurament. Se ssir fil-ġudizzju finali. Fl-aħħar ta' żmien, fil-konsumazzjoni ta' żmien, aħna bil-Malti nħobbu ngħidu fl-aħħar tad-dinja. Id-dinja għandha l-korsa tagħha, xi darba l-Bibja tgħidilna ċaru tont li għad tinħaraq bin-nar. Jkun ġie tmiem imbagħad Alla minn id-dinja joħloq dinja ġdida, art ġdida li fija jammar il-ħaq. Però fil-frattemp, irridu ħajdwek nissapportu u ngħixu iva ma' f'soċjetà illi fija hemm il-sikrana. Il-ġudizzju imbagħad isir fl-aħħar. Ħallhom it-tnejn jikbru flimkien saħsad, fi żmien l-ħassad se ngħid il-ħassada, iġbru l-ewwel sikrana u rbtuha f'qatet biex tinħaraq għal kollox, immiġbru l-qamħ fil-maħżen tiegħi. Dak huwa li se jiġri. Alla għad jinqeda anke bl-anġli biex joforqu, biex jisseparaw l-umanità f'żewġ kampijiet kbar, il-mitlufa u s-salvati. Il-ġusti u l-inġusti, li bħalissa huma imħalta flimkien. Fl-interpretazzjoni tal-parabola tiegħu Ġesu jgħid li dak li jiżra ż-żerrija huwa innifsu, Ġesu innifsu. U dak illi bil-Evanġelju tiegħu jatina tama u biss kapaċi wkoll li dawwar il-qalb tagħna minn qalb tal-ġebel li jagħmel qalb li tħoss, qalb li tirrispondi lil Alla, li trasforma minn qalb ħażina għal waħda tajba, minn qalb mudlama joħroġna d-dawl meravigliuż tiegħu. U li jagħti l-ħajja. U li jagħti l-ħajja anke permezz tal-prittkar u l-evanġeliżmu illi aħna imsejħin biex nkunu involuti fih kontinwament. Fil-ktieb tar-Rumani Pawlu jgħidilna illi dan huwa il-mezz li Alla għażel biex jiġbed lejh dawk li huma tiegħu. Kif mela jinvokaw il-dak li ma għamlux fih? U kif jemnu f'dak li ma semawx fbih? U kif jisimgħu mingħajr predikatur? Predikatur huwa kull wieħed li wassal il-kelma, li xandara lil dawk li għandhom bżonn jisimgħuha. Ġesu jgħid li l-għalqa hija d-dinja. Ħafna nies ma nafx l-għalqa jaħsbu li l-għalqa hija l-Knisja. Le. L-għalqa hija d-dinja. Ġesu jgħidha ċar u tont. Meta qalulu spjegana l-parabola tas-sikrana tal-għalqa, jgħid illi bil-bniedem huwa il-bidwi li jiżra ż-żerrija u l-għalqa hija d-dinja, vers 130. L-għalqa hija d-dinja. Ma stawx niqdew b'dil-parabola biex bħal nittolleraw lil kulħadd, kull membru tal-Knisja u allura jista' jibqa' jgħix fid-dnub, ma nistgħux nagħmlu hekk. Bibel sejħilna biex bħala aħwa neżerċitaw dixxiplina fuqna nfusna. U ma nistgħux aħna nilqgħu fostna wieħed li jikklejmja li huwa Kristjan meta fenna fjena għandu qiegħed prattikament jammar fid-dnub, dnub apert, dnub
lampanti, dnu pubbliku. Ebda kongregazzjoni mi ħassiba perfetta, però il-Bibja tajdilna, anzi tikmandana biex aħna neżerċitaw disċiplina fostna infusna. Dawk in-nies li qegħdin ifittxu xi komunjoni perfetta, xi knisja perfetta, se jisfaw diżappuntati, u ma nfushom se jiddiżappuntaw il-ħadd ieħor ġvera. Hemm nies insara illi jibqgħu distakkati, jibqgħu pjuttost lura milli jingħaqdu ma' knisja lokali bħal mija din. Għaliex jibdew isibu l-iskużi, jibdew isibu l-intietef, jibdew isibu id-difetti. Mhux aħjar naraw li nafusna l ħaġa. Jagħmlu hekk l-ewwel għax huma ignoranti dwar x'tagħlem il-Bibja. Alla jikmandak li tingħaqad ma' knisja fejn mal-aħwa il-kol flimkien imuh, inservuh u nitalmu ħobbu aħjar. Dik l-ewwel ħaġa. U t-tieni, tista' ma tingħaqadx ma' knisja forsi għax inti mkabbar, taħseb li inti holier than others. Id-disciplina trid tiġi amministrata, is-separazzjoni fil-knisja trid tinżamm sakemm huwa umanament possibbli. Sakemm aħna qegħdin narfu li jekk wieħed fejn naf jiena qed jgħix fl-adulterju u jippretendi li huwa Kristjan, tittieħed xi tip ta' azzjoni ġvera. Rridu niftħu l-għajna dak il-bniedem, rridu anke nċanfruh, rridu nuruh li mi qed tipprova titħaq. Ġesu jkompli jgħid li il-ħsad li semmi hawnhekk. Mela għandna din ir-realtà fejn qegħdin ngħixu flimkien seklu wara seklu, id-dinja imħalta, ġusti u inġusti. Fl-aħħar se jsir il-ħsad. Il-ħsad huwa il-konsumazzjoni ta' żmien. Da l-ordni preżenti ta' bħalissa qatt jispiċċa. Din il-fatt li hemm dan il-konflitt, dal-konfront bejn it-tajjeb u l-ħażin. Ġesu ġie bħala d-dawl fid-dinja u l-bnedmin ħabbew id-dlam aktarx mid-dawl. Però iva, hemm nies li emnu fid-dawl. Bħalna. Li nemmnu fid-dawl, jienu għad-dawl tad-dinja, kull min jimxi warajja ma jimxix aktar fid-dlam. Iżda jkollu d-dawl tal-ħajja. U allura Alla jħallina hawnhekk iva fost dinja illi hija kontrih. Il-fattu illi għad isir il-ħsad. Għad ikun hemm il-ħsad meta Ġesu jirritorna kif wieħed u se jagħmel ġudizzju. Pawlu lin-nies ta' Atena qalilhom li Alla diġà iffissa jum illi fih se jagħmel ġudizzju mill-bnedmin kollha. Bi bniedem li huwa għażel u ta' dan diġà tagħna prova jew tagħna evidenza billi qajmu minn bell-imwiet. Ġesu irxoxtat huwa dak illi rridu nidru qudiemu l-umanità kollha biex kull wieħed individwalment jagħti rendikont tiegħu innifsu. Il-ħżiena ikunu mifrudin mit-tajbin, Ġesu jsemmi ħsad wieħed. Ħsad wieħed. Ġudizzju ġenerali wieħed. Il-Knisja matul iż-żminijiet dejjem hekk kemnet. Anke hemm kredijiet antiki li jinsistu nemmen f'qawmien wieħed minn bejn l-imwiet. Il-Bibja tgħallem dan fiċ-ċar. Illum il-ġurnata hemm nies aħna nsejħulhom dispensazzjonalisti jew premillenjalisti. Ok, klim bombastiku tipprovawx tiftakruh. Però ma nies li jemnu li ħajkun hemm anke xi 5 ġudizzji differenti fl-aħħar ta' żminijiet. 5 ġudizzji. Ma tagħmel sens. Ma tagħmel sens fid-dawl tal jgħid Ġesu jitkellem b'mod ċar fiġ-Ġwanna 5 fejn jgħid tiġi s-sija illi dawk kollha li qegħdin fl-obra. Dawk kollha li qegħdin fl-obra. L-umanità kollha.
se jisimgħu leħnu joħorġu. Dawk li jagħmlu t-tajjeb għal qawmien tal-ħajja, dawk li jagħmlu l-ħażen għal qawmien tal-kundanna. Bliema mod aktar ċar jista' jkun fejn Ġesu qed jafferma illi ħajkun hemm ġudizzju ġenerali wieħed. U dawn il-kriminalisti jemnu li ħajkun hemm dil-1000 sena fejn Ġesu ħajirrenja politikament fuq l-art. U skema bażikament hija żbaljata. Pawlu wkoll jafferma ġudizzju wieħed meta tkellem quddiem Agrippa aċċennalu dak li anke l-Lut kollha kienu jagħmlu. Anke Marija, anke Marta meta Ġesu kien quddiem il-qabar ta' huwa. U qallu li kieku kontaw ma kienx imut hija. Ġesu qal aħuk jerġa' jqum. Iva mulej qallu naf li ħajjerġa' jqum fl-aħħar jum. Li hija totalment differenti minn kif jemnu l-premillennialisti. Naf li se jqum fl-aħħar jum, Ġesu ma qalli żbaljata hawnhekk inti. Għala xejn minn da. Ġesu nnifsu kien jemmen illi l-qawmien tal-bnedmin se jseħħ fl-aħħar jum. Pawlu l-apostlu tiegħu kien jemmen l-istess ħaġa fl-Atti 24 vers 15 jgħid quddiem l-udjenza tiegħu għandi tama falla li dawn infushom il-Lut li kienu qed jopponuh dawn infushom ukoll jistennew li għadu kun hemm reżurrezzjoni kemm tal-ġusti kif ukoll tal-inġusti. Reżurrezzjoni singolari waħda li fija se jqumu il-ġusti u l-inġusti li taqbel perfettament mal-parabola ta' Sidna Ġesu. Qed jgħidilna illi bħalissa il-sikrana u l-qamħ miżruha flimkien f'għalqa waħda, imma fl-aħħar il-ħassada se jifirdu s-sikrana jaħarquha imma il-qamħ jinġabar fil-maħżen tiegħi. Dik hija r-realtà li rridu nżommu quddiem għajnejna. Ukoll hemm nies dawn ħansejħulhom post-millennialisti ukoll. Bażikament li tridu tiftakruja, dawn in-nies jemnu illi bix-xandir tal-Vanġelu u n-nies aktar ma jkunu edukati u ċivilizzati illi finalment qed jippretendu li qabel jiġi Ġesu Kristu id-dinja kollha tkun konvertita. Li again Ġesu jikkontradixxiha din l-idea għax jgħid li sal-konsumazzjoni ta' żmien se tibqa' dil ħaġa. Is-sikrana mal-qamħ f'għalqa waħda sal-konsumazzjoni ta' żmien, sal-aħħar, sakemm nerġa' niġi. Bin il-bniedem jgħidilna se jibgħat l-anġli tiegħu. Mela f'dan l-avveniment il-tant grandjus illi fid-daw tiegħu ir-realtà ta' bħalissa tagħmel sens ħafna. Għaliex tafu intom li l-ħżiena ipappuha u jafġu fuq ħadd ieħor. Ment il-ġusti fil-ġwejdin u umli u sikwit jaqgħu lura. Però il-ġudizzju jixħed dawl qawwi fuq il-realtà preżenti ta' bħalissa. Għal qed jgħidilna illi dawn l-inġustizzi ta' bħalissa mhux se jibqgħu għaddejjem. Ġieli jgħiduli imma jekk hemm Alla kif hawn il-gwerra, kif hawn l-inġustizzja? Alla għalilna u għedna illi din ir-realtà ta' bħalissa mhix se tibqa' indefinittivament. Se jkun hemm ħsad. Bil-bniedem qatt jibgħat l-anġli tiegħu. Ġesu b'mod indirett imma b'mod sabiħ ukoll jasserixxi l-awtorità divina tiegħu, l-anġli t'Alla. L-anġli isejħilhom tiegħi. Li jerġa' jirrepetija aktar quddiem f'Mattew 16. Isimgħuha. Fejn jgħid li il-bniedem qatt jiġi fil-glorja ta' missieru mal-anġli tiegħu u imbagħad se jrotti l-kull wieħed skont emilu. L-anġli huma tiegħu dan it-tali dettalji huma sbieħ u sinifikanti kull darba jintimawlna illi Ġesu attwalment huwa divin, huwa Jahweh innifsu li żarna f'sura ta' bniedem bħalna.
L-anġli tiegħu jifirdu imbagħad mhux aħna nifirduhom. L-anġli għad jifirdu it-tajbin mill-ħżiena, il-ħżiena jinxtaħtu fil-forn tan-nar, il-forn tan-nar Mattew speċjalment jisħaq ħafna fuq l-infern. Ir-realtà tal-infern tkidna vera, issewdilna qalbna meta nafu li għad ikun hemm nies li anke ħafna minnhom nafuhom bħalissa li għad ikunu f'dan il-post terribbli tal-waħx. Imma jekk xejn nibdew nifhmu d-dusija infinita tagħna. Meta aħna nagħtu bis-sieq il-liġi tagħna u noffenduh, m'aħniex qed noffendu xi ħadd bħalna. Qed noffendu lill-Etern, il-dak li l-anġli qudiemu jagħtu wiċċhom u jgħidu kontinwament qaddis, qaddis, qaddis u l-Mulera tal-Eżerċiti. L-infern jgħallimni ħafna dwar id-dusija tagħha. Il-ġustizzja tagħha ukoll. Impossibbli taħrab il-fatt jekk inti għandek liċken stima l-iskrittura mqazza illi min se jkun fl-infern se isofri twieni u tbatijiet għal dejjem. Ja xokkanti. Ħafna nies jirrebellaw kontra tagħha din. Fir-Revelazzjoni 14 vers 10 jgħidilna illi se jkunu tormentati bin-nar u l-kubrit fil-preżenza tal-anġli qaddisin u fil-preżenza tal-ħaruf u d-duħan tat-turment tagħhom jitla l dejjem ta' dejjem. Ma jistgħux naħdu għadin illi bħal meta għandek ħuġġieġa bad il-ħuġġieġa ntfiet u baqgħet hija d-duħan. Bħalli kieku għax hemm min jgħid illi il-mitlufa Alla jagħtihom il-kastik tagħhom imma mbagħad ma jibqgħux jeżistu. Tajjeb kieku. Imma mhix ir-realtà laqqas. Il-għaliex ikompli jgħidlek mbagħad immedjatament wara u m'għandhomx mistrieħ. Dawn huma konxjament m'għandhomx mistrieħ nar u lejl. Dawk li jadoraw id-dbib u l-immaġni tiegħu u kull min jirċievi l-marka ta' ismu. Ġesu jitkellem sikwit dwar l-infern u jgħid li fih jkun hemm il-biki. Meta tibki? Meta tkun miġuħ? Meta tkun imdejjaq vera? Meta tkun imdejjaq. Fid-dlamijiet, dlamijiet ta' barra jgħid. Tħallejt barra, stajt tħalt għal-ċena, stajt tħalt biex tgawdi mit-tjubija u l-ġenerożità u l-ħniena inkredibbli talla u inti għażilt tibqa' barra. Fid-dlamijiet ta' barra. Meta tkun fid-dlam, kif tħossok isek qed tifga, isek Assista tagħmel xejn fid-dlam, vera? Tħossok paralizzat. Fejn id-duda tagħhom ma tmutx jgħidilna Ġesu. Fejn id-duda il-kuxjenza tagħhom tibqa' tnaqqar u tnigges u tawar fihom u turihom kemm stajtu ħadtu vantaġġ mill-offerta ħielsa tagħha. Alla stedinkom, Alla namra magħkom, rridkom, stedinkom, sinċerament stedinkom biex tiġu u tieklu mill-festa tiegħu. Maħfra ta' tnubiet b'xejn minn ħaqkom u jibqgħu le, allura d-duda tagħhom ma tmutx. U n-nar ma jintafiex. In-nar tal-infern, l-infern tan-nar, turment jgħid. Ma għandhomx mistrieħ. Ġesu jitkellem dwar l-infern biex jaqanqalna għall-edukazzjoni. Għall-edukazzjoni billi niġru lejh u fih nsibu l-mistrieħ għal-ruħna. M'għandhomx mistrieħ imma Ġesu għalejja għandi intom il-koll, intom taqlin u mobbijin u jien inserraħkom, anke minn issa nserraħkom. Għax neħkem minn fuqkom il-ħtija, il-kundanna, is-saħta tal-liġi miksura. Ġesu ħa s-saħta li kienet dovuta li ħada fuq nifsu bis-salib tiegħu. B'kuntrast għal mitlufa, Ġesu jgħid il-ġusti jiddu bħax-xemx. Il-ġusti jiddu bħax-xemx. Il-ġusti jkunu sbieħ, brillanti.
Jekk xi ħadd jgħidlek kemm intik ratihux għalik. Il għaliex qatt jasal dak il-jum illi Alla jimmanifestak bħala ta' bilħaq il-wild l-uliet sbieħ tiegħu. Mosè meta ltaqa' ma' Alla fuq il-muntanja Sinaj, meta niżel lura, wiċċu kien jixel. Kien jixel. U kellu jippoġġi velu qudiem wiċċu. Alla jisu tagħna intimazzjoni ċkejkna, ħjiel ċkejken. Meta niltaqgħu ma' Alla jittrasformana. Bħalissa diġà qegħdin niġu trasformati minn glorja għal glorja. Qisu bl-Ispiritu għalmu l-Ispiritu Santu qed jgħammar fina, qed jibdilna. Qiegħed qarribna iktar lejn Alla. Imma din ir-realtà illi nkunu niddu, anke Daniel f'kapitlu 12 tal-ktib tiegħu jgħid illi ħafna minnhom li huma reqdin fit-trapp tal-art iqumu xi ħud tal-ħajja ta' dejjem u oħrajn għal lajb u l-infamja ta' dejjem u l-orrif hemm huma l-ġusti huma l-orrif, l-orrif jiddu bħaddija tal-firxa tas-sema u dawk li jkunu mexxew lil ħafna fis-sewwa bħal kwiekeb għal dejjem ta' dejjem. Ixxebbaħna mal-kwiekeb. Mal-kwiekeb. Pawlu jgħidilna li f'din is-soċjetà ta' bħalissa rridu nesiġu minn nfusna illi niddu bħal kwiekeb fis-sema. Filippin 2:15. Kunu blaħtija u innoċenti tfal ta' Alla, bla difett, f'nofs ġenerazzjoni mawġa u depravata, appuntu sikrana u qamħ flimkien qegħdin ngħixu magħhom. Li fija tiddu bħal stilel fid-dinja. Wow! Min issa stess. Imma fil-konsumazzjoni ta' żmien Alla qatt jurina li aħna ta' bilħaq l-uliet tiegħu. Infatti fil-rivelazzjoni jgħidilna illi l-arusa ta' Ġesu, il-Knisja, in-nies miftija sejħilhom kif trid. Dawn għad ikunu imlibsin bil-bies risplendenti u nadif. Risplendenti il-bies jiddi. Il-glorja li hemm riservata għalina hija ta' bilħaq lilin mill-immaġinazzjoni tagħna. X'naqbdu nagħmlu b'din il-parabola, irrid l-net inżomm quddiem għajnejja. Illi ma nistax nistma' nies illi evidentament huma sikrana bħalli kieku ma' qamħ. Għandna obbligu lejhom dawn nies illi rridu wissuhom, irridu nuruhom. Illi l-korsa ta' ħajjithom f'dik it-triq Ġesu sejħilha t-triq il-wiesa li ħafna jimxu fiha. Twassal għat-telfien. U allura iva, akkost li nimbagħdu, akkost li niġu kritikati ejjew nfittxu nfehmu lin-nies nipperswaduhom biex ikunu rikonċiljati mal-Alla, ir-rikonċiljazzjoni seħħet fuq il-Kalvarju. Il-qaħħa aċċetta. Għax dak li ma araf ebda dnub Ġesu il-perfett, Alla għamlu biex kun dnub għalina biex aħna nsiru l-ġustizzja tal-Alla fih. Alla jagħmilna jiddikjarana ġusti fih bil-merti tiegħu. Quddiem il-parabola, liema diskrezzjoni tixraqlek, inti qamħ jew sikrana? Permettu nisaqsijilkom din il-mistoqsija. Il-fatt li qegħdin hawnhekk fil-kongregazzjoni tal-ġusti ma jfissirx li bil-fors inti qamħ. Saqsuha onestament li konfuskom. Jekk qamħ, inti qamħ għax miżruh minn bin il-bniedem, vera? Mhux int. Mhux int li għamilt li jekk nifsek qamħ. Ġesu żerek. Dan huwa x-xogħol tiegħu. Jumejn ilu kantajna Anja għall-ewwel darba. Xogħolok hu Ġesu, vera? Erba' stanzi xogħolok hu Ġesu. U stess qal jien se nibni l-knisja tiegħi u l-bibien tal-infern ma jelbuhiex. Il-knisja l-miftijin huma xogħol bil il-bniedem illi jiżrana fl-għalqa tiegħu. U allura jridu nagħtu krettu lilu. Mhux taf xejn l-missirietna meta kienu għadu ħobbu jitkellmu bil-Latin, bħalmu nitkellmu bl-Ingliż, kienu sikkwiti jgħidu soli Deo Gloria. Lill-Alla biss nagħtu glorja. Anke David qal f'Salm 115. Mhux lilna osit, mhux lilna, iżda lill-ismek għati glorja. Fġieħ l-imħabba fidila tiegħek u fġieħ il-verità tiegħek.
Qudiem din il-parabola wkoll irrid nitgħallem ngħix filli din hija r-realtà li jrid Alla bħalissa. Alla fil-lan sovran tiegħu irid li d-dinja iva tibqa' dinja imħalta bin-nies ġusti u inġusti. Alla qed jittollera din it-taħlita jiena u int inħossuna qisna maħnuqin bis-sikrana vera. Vera, ħafna postijiet kull fejn tmur sikrana. I mean, tipprova titkellem dwar ħwejjeġ spiritwali ma ssibx linja miftuħa. Irridu nistabru, irridu paċenzja sa tmiem. Sakemm il-mulej biex nuża l-kien tal-parabola jiġborna fil-maħżen tiegħu. Fejn fir-Revelazzjoni rajtilkom dwar it-turment tagħhom li jitla' dejjem ta' dejjem u m'għandhomx mistrieħ. Fis-sentenza ta' wara taf x'jgħid? Hawn hija l-perseveranza tal-qaddisin li jżommu l-kmandamenti tal-Alla u l-fidi tagħhom f'Ġesu. Fid-dawl li verament ħajkun hemm ġudizzju u verament hemm infern, is-sapporti. Imxi avolja skomdu, imxi fit-triq id-dejqa. Imxi fil-modija ristretta għax hija dik li tagħti għall-ħajja. Billi ħanfittxu l-popolarità u ħanfittxu ċabċib tan-nies ma nisaslu. Imma meta nżomm quddiem għajnejna illi Ġesu li mgħallem tagħna qed jgħidilna offi għalik għaddej tajb u fidil. Int kont fidil fil-ftit, jien ħanagħmlek fidil fil-ħafna. U għalhekk irridu nkunu perseveranti, nissapportu li nkomplu nżommu l-kmandamenti tal-Alla u l-fiduċja tagħna f'Ġesu Kristu. Kemm qegħdin ngħixu b'din il-diviżjoni grandjuża profetizzata li se sseħħ fl-aħħar ta' żminijiet. Il-fatt illi kull ġurnata huwa sana għalina u għaqli għalina niftakru li għad ikun hemm ġudizzju. Għal kull emil tiegħi, għal kull kelma, ġistu ara kull kelma traskurata. Wieħed irid jagħti kont tagħha fil-ġudizzju. U ħsieb illi ħanidu daħħalna f'qoxritna imma fl-aħħar mill-aħħar. Jurina illi l-ħajja tagħna hija ħajja illi fija valur. Huwa tajjeb huwa l-aħjar illi aħna ngħixu subspecie eternitatis fid-dawl tal-eternità. Qed ngħixu fi żmien bdejna kalendarju ġdid issa vera, imma rridu ngħixu fid-dawl tal-eternità. Jekk ma nagħmlux hekk, ma nistgħux ngħidu li aħna nies orrif. Prova tgħid innifsek mela, prova x'int. Jekk qed tgħid li inti qamħ, uri li inti qamħ. Uri fid-der li inti qamħ. Meta ż-żara jimmatura, imbagħad tingħaraf in-natura intix sikrana jew qamħ. U l-bniedem aktar kull ġurnata li tgħaddi qed isir aktar dak li hu. Jew nieżel aktar in-niżla, jew tiel aktar it-tela. Jew qed jittieb jew qed jeħżien aktar. Il-prospett qudiemna huwa wieħed li lil mill-fehma tagħna. Meta Pawlu jgħidilna meta mbagħad jidher Ġesu. Imbagħad intom ukoll tidhru miegħu fil-glorja. Nixtieq għata bil-ħaqdi illi għad jasal dak il-jum meta Ġesu jkun manifestat l-ewwel darba ġie u kien ikkalpestat, abbużat, in-nisa jruh midaj u il-leġittimu minn kollox għalulu, minn kollox li huwa demonjat għalulu. Fi waqt li kien l-qaddis tal-Alla, l-uniku bniedem perfett li għad rifes fuq il-ħamrija li nirfsu fuq aħna. Imma t-tieni darba se jidher bħala s-sultan ta' Slaten. Manifestament, kulajn taraħ, imqar dawk li nifduh. Kulajn taraħ. Dawk li huma tiegħu, Ġesu jarafhom u jidhru miegħu fil-glorja. Din il-parabola skont Ġesu imissa tħalli impatt trement fuq ruħna. Impatt trement. Infatti jagħlaq billi jgħid min għandu id-dnejn biex jisma' ħajisma'. Ma jgħidix fil-paraboli l-oħrajn, ma hekk jgħidha. Irridna nkunu konxji illi kull fejn tmur ħajkun hemm qamħu sikrana u attent. Għax dik hija r-realtà ta' bħalissa. Hija storja
illi imissa tinfdilna l-kuxjenza tagħna aktarx milli sempliċement smajna storja u nsejnija. Il-mitlufin jagħmlu hekk. Jisimgħu jinsew. Però jekk għadek barra mis-saltna tal-Alla, dan huma paraboli kollha Ġesu qed jispjegana s-saltna tiegħu. Kif inhi, kif topera u kollox. Jekk għadek barra mis-saltna tiegħu, ibża' u twerwer. Tagħtix mistrieħ irruħek, tgħid ħalli għal għada, tgħid ħalli meta nirtira, taġġen. Mela xi ħadd minna jista' jiftaħar b'għada, vera? Is-sejħa għalik hija waħda urġenti. Indem. Iqaf, irrifletti fuq ħajtek. Du li Alla u itolbu ħniena u l-maħfra tiegħu. Ġesu jgħid, kull min jiġi għandi jien ma nixtux il-barra. Jilqal daw anke l-ar midinbin il-aħħom. Ja kelma ċerta u tagħmel aħħal kollox. Illi Ġesu Kristu ġie fid-dinja biex isalva l-midinbin. Mhux nissewwa. Nissewwa mawx. Midinbin. Ġie biex isalvhom biex jagħmilhom nissewwa. Biex jagħmilhom ġusti. Jekk ma tridx taħsad it-taħsir u l-kastig dovut, dur l-Kalvarju issa stess. Alla immanifesta l-Ġesu bħala dak illi huwa l-propizjazzjoni tagħna li jneħħi minn fuqna l-għadab u l-korla tagħna minħabba il-ħażen tagħna biex minflok qiegħed fuqna l-bissima tiegħu, il-maħfra tiegħu, il-fidwa tiegħu. Richard Baxter, pastor li jgħix 300 sen ilu, darba qal il-paċenzja ta' lejn mitlufa ma tfissirx li se jibqa' bla ma jikkastigom meta jasal iż-żmien. Tabbużax mill-paċenzja ta' Tabbużax mis-sabar ta' Alla qed jissapporti s-sikrana fost il-qamħ fl-għalqa tiegħu. Tabbużax. Waħsib solennu ġvera. Imma jekk inti diġà tinsab fis-sadna ta' Alla, rodlu ħajr, faħru, u kompli ħabrek, isar, afdaħ, obdieħ, għada aktar mill-lum. Kien hemm darba tifel, tfajjel, illi meta sema li kien hemm wieħed għaref illi kien ġiżu fraħal mhux il-bot minn fejn kien joqgħod, qal immur għandu nitolbu parir. U kif ħabbatlu fuq il-bieb, qallu għaddi ġuvnod. Qallu fiex nista' ngħaddik. Qallu tista' tini parir fuq il-karriera tiegħi, x'karriera naqbad. U dak l-għaref bissem u qallu mela le, qallu sir dixxiplu ta' Sidna Ġesu Kristu. F'dan il-qasam l-opportunitajiet huma ħafna u ftit hemm kompetizzjoni. F'dan il-qasam l-aqwa karriera li jista' jkollok fid-dinja. Mhux avukat. Semmi xi politiku, x'inhu vera rajna l-aqwa politiċi jindifnu r-Reġina Elisabetta. Vera? X'karriera. Illi trendi, illi fl-aħħar taħsad il-frott. Sir dixxiplu ta' Ġesu Kristu. F'dal qasam l-opportunitajiet huma ħafna u ftit hemm kompetizzjoni. Amen.